Inwaħdu ġbijat minn kollimkien. Din hija tema tal-wirja tal-arti fil-muża li tikkonsisti mill-lifjen xogħlijiet artistiċi mifruxin fil-ferat u l-uffiċini tal-Bank of Valletta. Din l-esebizzjoni qed issir biex tfakkar l-okkażjoni tal-50 sena minn l-BOV beda jopera f'Malta. Bi-58 biċċa xogħol minn idejn 32 artist mis-sebgħinijiet sal-bidu tas-sena 2000. Il-wirja fiha xogħlijiet artisti ta' stoffa. Fosthom Carmelo Mangion, Victor Passmore, Esprit Bertin u Isabel Borch. It-temi tax-xogħlijiet ivarjaw minn dawk dwar in-natura l-xenarji ta' pajsaġġi Maltin u rappreżentazzjoni ta' stretti. Ma' TVM News il-kuratur tal-wirja Kici Barras qal li l-kunċett ta' din il-wirja tnebbaħ mill-fatt li x-xogħlijiet artistiċi waħdu fost oħrajn il-kuluri u l-espressjonijiet li jirrappreżentaw fażijiet differenti tas-soċjetà li esperjenzaw l-artisti. Il-professur Xiberez għal il-vjaġġ artistiku u akkumpanjat minn siltiet mill-poeżiji ta' Killemizzi. U pajsaġġi ta' Malta, ovvjament dawn huma xogħlijiet li kienu for public capture biex jarhom il-pubbliku fil-banku. Allura hemm l-element ukoll tal-picturesque ta' jkunu ftit pleasing għax in-nies iħobbu jaraw jew jifhmu dak li qegħdin jaraw. Il-kap tal-Corporate Social Responsibility tal-BOV Charles Azzopardi fisser din il-wirja bħala qoti għal-poplu. Sal-bidu ta' Settembru jara din l-esibizzjoni illi b'mod artistiku ġiet imtella wkoll u maqsuma diversi sezzjonijiet fejn fiha niġbru il-masters ta' artisti Maltin. Qed naraw l-Esprit Party, Gabriel Caruana, Paul Carbonaro. Il-pubbliku jista' jżur il-wirja minn nhar il-ġimgħa. L-esibizzjoni tkun disponibbli għall-pubbliku sal-Vitorja f'Settembru.